F'Ħalkirkop għaddejjin l-aħħar tħejjiet tal-kunċert mużikali 80s and 90s Music Festival li se jsir il-ġimgħa 29 ta' Lulju u li se jkollu sjem ta' diversi artisti lokali u internazzjonali. Fost l-oħrajn se jkun hemm Alex Freeflex Grek, Su Mifsud u Renato Vella flimkien ma' tributek ta' Tina Turner Typically Tina. Dan l-avveniment qed jiġi organizzat minn K-Music Events u l-Gazin tal-Banda San Leonardo ta' Ħalkirkop. Il-5 edizzjoni ta' dan il-festival hija miftuħa għal kulħadd filwaqt li d-donazzjonijiet miġbura se jmorru għal Fondazzjoni Inspire kif spjega l-President tal-Gazin tal-Banda San Leonardo Luis Zammit. Nies mhux se jintalbu flus biex jidħlu għal dan l-event, però fil-bibien ikun hemm in-nies tal-Inspire stess li jkunu bil-collection boxes sabiex jiġbru l-flus bħala donazzjonijiet. L-uffiċjal finanzjarju ewlieni tal-Inspire Giovanna Mirabile qalet li minkejja l-għajnuna li l-fondazzjoni tirċievi mingħand il-Gvern xorta waħda tkun teħtieġ is-sapport tal-pubbliku sabiex tkompli tinvesti fil-faċilitajiet u s-servizzi li toffri li kull ma jmur qed jikbru fid-domanda. Il-Fondazzjoni Inspire tispeċjalizza f'għajnuna għal dawk li jinsabu fuq l-ispettru tal-awtiżmu, dawk b'diffikultajiet profondi fit-tagħlim u dawk b'imġiba diffiċli. Hija tajn lil dawn il-persuni jilħqu l-potenzjal tagħhom permezz ta' diversi attivitajiet edukattivi, terapeutiċi u ta' divertiment. Kerim Bello li hija l-artista li se tkanta bosta diski magħrufa ta' Tina Turner qalet li tinsab ħerqana biex tkun tista' tkanta quddiem il-folla. I really look forward to the event here at Ħalkirkop for the Inspire Foundation. I look forward to I'll be here with the band, Typically Tina show, band and myself, Karen Bello, and looking forward to the atmosphere here for the whole festival. Preżenti għall-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonici.